Illum ser naqraw flimkien il-ġrajja ta' Noklu u stejjer oħra ta' Doris Peterjaxa u disinji ta' Greta Borg Carbo. Il-fjuri tal-ġnien. Fil-ġnien tal-raħal kienu jiltaw ħafna tfal, jilabu l-bot mil-periklu ta' traffiku. Kienu jkunu moħħom mistrieħ li musset tajjarhom xi karozza. Fost ħafna jgħat, kienu jgħaddu sijat twal jilabu lob differenti fosthom noli, passju, intibija, nannu xin tamel, zibeċ, bocċi, jaqbżu l-ħavel u ħafna oħrajn. Kulħadd kien jiggustom ukoll l-istess siġar u fjuri tal-ġnien. Kienu jagħtu ħajja lill-istess ġnien. Ftit ħafna kienu dawk it-tfal li ma kinux jieħdu ħsieb l-ambjent. Sabrina kellha vizzju daqsejn ikrah. Sabrina kienet tħobb tqaċċat il-fjuri u tarmihom fl-art. Il-fjuri kienu jieħdu qata' x'in jaraw diħla fil-ġnien. Darba fost l-oħrajn, il-fjuri kollha ftehmu li kien il-waqt li jagħtu lezzjoni lil Sabrina. Ħasbu fi pjan. Tridix immorru ngħidu b'kollox lir-reġina tagħna l-warda, ftehmu l-kol. U hekk għamlu, għalula b'kollox u talbuha biex tgħinhom. Il-pjan tagħkom tajjeb ħafna, imma raw li ma twaġġawiex, tenniet il-warda. Issa li kellhom il-permess tar-reġina tagħhom, il-fjuri setgħu jwettqu dak li kellhom f'rasu. Kienu kollha lesti u hekk kif Sabrina kienet se tibda taqta' l-fjuri, ħasset bħal xi ħadd jiġbidha l-isfel. Wers qed werżiegħha u spiċċat qalb il-fjuri. Malajr, dawn ħbewa. Ta' xejn ipprova tqum għax ma setax. Ħasset li ma kellix forza f'saqajja u bir-raġun għax issa Sabrina saret fjura hi wkoll. Il-fjuri poġġewha fejn tidher. Setgħet tara lil sħabha jilagħbu. Imma ħadd ma kien induna bin-nuqqas tagħha. Kemm se ddum hemm ma kienx taf. Issa kienet iddejqet titbanda l-lem u l-għawd mar-rieħ, il-ħin kollu fix-xemx, u l-frifet u d-biben u n-naħa li poġġu fuq imniħira. Issa fħin minnhom inħasdet ħafna. Rat-tifel ġej jiġri lejha u kif wasal faċċata tagħha, tefa' jgħidu l-isfel fuq il-fjuri. Il-fjuri kollha ħabtu ras ma' ras. Ah, għajma, ħejx daqlajt! Imma laqwa li ma qaċċatnix minn posti, għax kont se nispiċċa mafġa fl-art, qalet Sabrina b'nifisha maqtuħ għax kienet qiegħda tibża. Sabrina, mhux qed tifakrek f'xi ħadd dak it-tifel? Tenniet il-warda, ir-reġina tal-fjuri ta' dak il-ġnien. Għall-ewwel Sabrina ma bdiex tifhem. Iżda meta rat il-fjuri kollha iħarsu lejha. Ma damitx wisq biex tinduna li dak li għamel it-tifel kienet tagħmlu propju istess. Sabrina talbet li l-fjuri maħfra u tagħtuhom kelma li qatt iżjed ma kienet se taqta' fjuri ta' xejn. Il-ġardinar beda jinstema' jgħajjat li kien sar il-ħin biex jagħlaq il-ġnien. Fil-waqt li daq il-qampina biex kulħadd jipprepara biex joħroġ mill-ġnien. Sabrina bdiet tibki għax ħasbet li kienet se tgħaddi l-lejl fid-dlam mal-fjuri l-oħra. Imma l-warda tat l-ordni li kellha terġa' tinbidel f'tifla li kienet. U hekk sar. Sabrina telet mill-ħamrija tfarfar ħwejħiġa fil-ħin preċiż li l-ġardinar kien se jagħlaq il-bib. Grazzi tal-li kontu magħna, naqraw flimkien.